Fl-24 jum tal-ġuri kontra Jorgen Fenech, Kiečkembri qal li sar jaf lil Jorgen Fenech meta kellu biss 14 sena, fil-waqt illi insista li meta kien ħażin ħafna bil-kanċer, Jorgen Fenech kien marandu u sajjarlu il-Fenech. Waqt is-seduta ta' tlieta Xkembri stqar li meta ddaħal fil-politika dejjem rid jagħmel negozju ma' nies importanti. U Jorgen Fenech kien l-iktar importanti. Kiečkembri ikkonferma li hu fetaħ il-kumpanija Tilgate fil-Panama, l-ewwel fetaħ trust fi New Zealand u wara kellu jiftaħ kumpanija li waħda mit-target clients tagħha kienet 17 Black li s-sit tagħha kien propju Jorgen Fenech. Kiečkembri qal ukoll li r-ritratt tiegħu ma' Melvin Teuma ttieħed wara l-elezzjoni ġenerali tal-2017 u konferma li ma kienx jaf minnu Teuma meta dan daħal fl-uffiċċju. Imma kien talbu ritratt. Kiečkembri qal li Teuma kien talbu ġob u li kienu li referih għal min jħossib il-ġobs mal-gvern. Xkembri qal ukoll li jiltaqa' ma' Teuma fir-ranċ ta' Fenech iżda ma kienx jarfu. F'dan il-post kien ikun hemm preżenti pulizija, politiċi u nies fin-negozji. Hemm kien jitfaċċa anka Silvio Valletta dak iż-żmien assistent kummissarju tal-Lawrence Kutajjar. Ix-xut qal li qatt ma ltaqa' ma' Daphne Caruana Galizia u li meta inqatlet kien kastilja ma' Joseph Muscat u Kurt Farrugia. Fil-qorti ntwera artiklu tar-Reuters fejn ġie allegat li Xkembri u Konrad Mizzi kellhom jirċievu pagament ta' $2 miljun fil-kontijiet sigreti tagħhom. Kiečkembri ċaħat dan. L-ex-chief of staff ta' Muscat qal li fil-laqat li kienu jsiru f'Kastinja brabta mal-investigazzjoni dwar l-omiċidju ta' Daphne Caruana Galizia kien ikun hemm preżenti Silvio Valletta, Keith Arnaud u Kurt Zara u ġili anke l-Kummissarju Kutajjar u l-Avukat Ġenerali. Kiečkembri qal li ma jafx kif Melvin Teuma sar jaf meta kellhom isiru raids fit-tinda tal-patata u ċaħat li qatt semma xi dati. Xkembri qal ukoll li qatt ma nforma lil ħadd dwar id-dati meta kellhom ikunu arrestati il-Koħħu u l-Aħwa de Giorgio. Meta mistoqsi dwar kif Jorgen Fenech sar jaf id-dettalji kollha tal-briefings ta' Kastilja. U jekk għadx kien sema recordings bejn Teuma u Jorgen Fenech huwa spjega li kien sema b'dawn ir-recordings mill-medja. Din ix-xhieda ta' Kiečkembri kienet ferm mistennija anka minħabba l-fatt li fl-aħħar jiem il-ġurati semaw kif il-pulizija prattikament ma ħadu ebda informazzjoni diġitali mid-devices ta' Xkembri. Ħadd ma jafx messaġġi kien jibgħat għaliex qal li kien tilef it-telefon ċellulari tiegħu. Dan fil-waqt li żewġ mobiles li kien hemm fil-villa tiegħu fil-Mellieħa baqgħu ma nġabrux mill-pulizija għaliex ma ġewx identifikati minnu.